Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sebt noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll għall-intenzjonijiet li tpoġġew f'riġlejn Omna Marija jew dawk il-persuni li avviċinawna u talbuna biex nitolbu għalija. Illum il-Knisja tagħlaq is-sena liturġika bil-festa ta' Kristu Sultan. Din hija l-ikla, l-Ewkaristija tas-Saltna. Kristu Sultan li mhux jitlob il-ħajjiet tan-nies imma jagħti ħajtu għal poplu tiegħu. Fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna hija wħuti jitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewijiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem, li tista' kollox, inti ried tiġġedded kollox f'ibnek il-għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tieba tiegħek katina li l-ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub jaqdu lill-qobor tiegħek u ifaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktub tal-Profeta Daniel. Bil-lejl der li qed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xeħ fl-omor u resquh qudiemu u taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u wilsen. Ħakmiet u ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien il-mulej jisaltan il-kobor libes. Il-mulej jisaltan il-kobor libes. Il-mulej jisaltan il-kobor libes. Libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa. Nejdu il-mulej jisaltan il-kobor libes. Iżom sħiħa d-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sot minn dejjem ta' dejjem int. Nejdu il-mulej jisaltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dusija lil darek tixraq mulej sakemm itul iż-żmien. Nejdu il-mulej jisaltan il-kobor libes. It-tieni qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Ġesu Kristu u x-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' staten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisin għal Alla tiegħu missieru. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh, ġej fi sħab u l-għajnejn kollha jarawh
ukoll dawk li kienu nifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidirhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega jgħid il-Mulej Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Dak li jista' kollox. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Imbirek minn ġej fisem il-Mulej, imbirka s-saltna ta' David missirna li ġejja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jien ludi, kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, il-ħases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ninatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int sultan. U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu jien sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk jien ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-Mulej. Il-mistoqsija u t-tfittxija ta' Pilatu kienet propju din: Imma int sultan? Int sultan? U jiena u int? X'nifhem meta jien li ngħidlu int sultan? Jew aħjar, min jaf forsi kemm il-darba fit-talba tagħna tal-missierna aħna nduru lejn il-Mulej u ngħidulu: Tiġi saltnatek. X'qed nifhem b'dan il-kliem? Pilatu ma setax jifhimha. Għax l-idea li kellu sultan Pilatu kienet l-idea li ħafna drabi aħna taħbat ma' moħħna. Sultan ifisser bniedem ta' poter, bniedem li għandu is-sudditi tiegħu nies taħtu u li għalih jagħtu ħajjithom, għalih minħabba fih biex jiddefendu saltnatu, imorru fil-gwerer. Is-sultan huwa dak li jikmanda, dak li jaħkem fuq l-oħrajn. U għalhekk Pilatu jitfixkel meta jara l dan il-bniedem marbut, akkużat u la qiegħda tintalab fuqu il-kundanna tal-mewt. Però mingħajr ma jaf wara dan id-diskors,
wara dan id-dialogu li smajna fil-Vanġilu tal-lum, jekk inkomplu naqraw is-silta ta' dan id-dialogu ta' bejn Pilatu u Ġesu, Pilatu jagħmel ġest profetiku. Meta wara li jagħtih is-swat u Ġesu jiġi jimżeblaħ u saħansitra mis-soldati tiegħu jiġi inkoronat bix-xewk u imlibbes il-porpora, Pilatu jaqbad lil Ġesu u joħorġu quddiem il-poplu. L-Evanġelista Ġwanni jgħidilna u poġġieħ fuq il-litostrotos. Il-litostrotos xbija ta' din perfetta tistgħu tarawha meta tispiċċaw il-qudiesa u fuq it-suntier it-tielet misteru ta' dbatija fuq naħa taraw il-Pilatu u lil Ġesu bil-qiegħda fuq it-tron, fuq is-siġġu li tinqata' l-kundanna. U hemmhekk Pilatu jippreżentah lill-poplu minn għalih qed jiżżuffjetta bih, imma hemmhekk qed jagħmel ġest profetiku u qed jgħid dan hu s-sultan tagħkom. Dan huwa sultan li mhux jitlob il-ħajja tal-oħrajn għalih, imma jerfa' fuqu id-dbatija ta' dawk li huma tiegħu. Dan huwa sultan li mhux jikkundanna, imma sultan mimli ħniena, mimli mħabba, milli maħfra. Huwa sultan li jagħti ħajtu. Għalhekk Ġesu, meta aħna nitolbuh u ngħidulu tiġi salt nagħtek, dan irridu nifhmu. Dan irridu nitolbuh lil Ġesu. Għamel li aħna nintebħu ma nitfixklux. Għamel li jien nkun kapaċi inħoss fuqi l-imħabba tiegħek. Għamel li jien nintebaħ li id-dnub tiegħi ġie maħsul fid-demm tiegħek u għalhekk ma nibżax nersaq għandek biex nirċievi l-maħfra. Għax meta jien nistqar il-fraġilità tiegħi, id-dnub tiegħi, inti mhux ħadd ikkundannani. Kif jagħmlu slaten, kif nagħmlu aħna lil xulxejn. Imma inti tagħtini l-barka tiegħek u tgħidli dnubietek maħfura, u imxi. Dan hu li tfisser din il-festa eżies ta' Kristu Sultan. Dan hu li jfisser meta jiena u int lil mulej ngħidlu tiġi salt nagħtek, għamel mulej li jiena inħoss u nintebaħ bl-imħabba li inti għandi lejja, mhux b'dak li jien irrid nagħtik. Kemm drabi aħna nħarsu lejn Kristu bħala xi ħadd sultan sever, qiebes li kontinwament aħna rridu nagħtuh l-affarijiet. Il-Ġesu mhux nagħtuh l-affarijiet. Il-Ġesu rridu nersqu lejh u nħalluh jagħtina dak li jotiegħu. Min jiekol ġismi jgħix għal dejjem, ma jmut qatt. Kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Hekk jispiċċa l-Vanġelju tal-lum. Tħobb il-verità, trid tgħix fil-verità, ilqa' il-kelma ta' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Llum magħna wkoll f'dan il-weekend għandna propju ir-relikwija ta' Carlo Acutis. Hawnhekk qudiemna relikwa bi ftit xahar minn tiegħu. Però mhijiex tant ir-relikwija huwa l-messaġġ li jwaslilna dan il-beatu, speċjalment l-imħabba kbira li kellu lejn l-Ewkaristija. U żewġ frażijiet qawwijin forsi tajjeb li jinżommuhom f'moħħna. L-ewwel waħda kienet l-Ewkaristija għalija hija l-awtostrada, it-triq l-aktar veloċi
lejn il-ġenna. U espressjoni oħra minn tiegħu hija propju din. Aktar ma noqgħod quddiem l-Ewkaristija, aktar insiru qaddisin. U xi tfisser tkun qaddis li jagħmlulek id-diadema ma' rasek xejn affattu. Qaddis ifisser dak li għandu fih il-qdusija ta' Alla, imqaddes minn Alla. Għalhekk Carlo Acutis kien iħobb joqgħod quddiem l-Ewkaristija. Għax aktar ma toqgħod quddiem l-Ewkaristija, aktar tagħmel esperjenza li jissaltna ta' Alla qiegħda fostna, li jissaltna ta' Alla qiegħda fina, li l-paċi ta' Alla nirċevuha biex aħna imbagħad ngħadduha lil ħutna. Ejjew għalhekk eżjies nitolbu bl-interċessjoni tal-Beatu Acutis li fil-ħajja tagħna narfu nikbru fl-intimità tagħna ma' Ġesu. Biex hekk il-kelma tiegħu li hija l-kelma ta' verità, dik il-kelma li nisemgħu ma nismaħħiex biss il-Knisja imbagħad nitlaq id-dar u nħallija warajja, imma dik il-kelma li nisma' nilqaħħa f'qalbi u ngħixha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti eżies nistqarru bil-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla min Alla veru, imnissel mhux magħmul natur. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jeġieġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom mill-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jeħuti nitolbu lil Kristu Ġesu, is-Sultan Tasliem, sabiex jagħti l-paċi tiegħu fil-qalb ta' kull bniedem. Għall-Papa, l-Isqfijiet, saċerdoti u djakni biex jaqdu l-komunità nisranija b'imħabba ta' Kristu ir-Raj it-tajjeb nitolbu. Għall-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu għall-ġustizzja u paċi dejjema fost il-popli nitolbu. Għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna sabiex bħal Beatu Carlo Acutis jarfu jagħmlu użu tajjeb mill-kompjuter u mill-internet. Nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk Mulej tnissel il-paċi tiegħek fil-familji kollha tagħna. Għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Nitolbuk Mulej, ħatiġi salt natek, għamil li aħna nduqu l-imħabba tiegħek biex narfu nħobbu l-xulxin kif int ħabbejt lilna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier ilqa' talbna u għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek sabiex nikbru f'imħabbitna lejk u lejn ħutna. Bi Kristu Siedna.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li biħibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u s-sliem u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu, assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu, biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bniedem billi joffri lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib bħala vittma safja u tasliem. U wara li jkun ġieb il-ħlejja kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem, saltna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha tiegħek, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewijiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewijiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nertfgħu ħarsitna fuq il-missier u ngħidulu tiġi saltnatek. Is-saltna ta' Alla ma taqax mill-ajru eżies. Is-saltna ta' Alla tiġi fostna jekk aħna nilqgħu il-kelma ta' Ġesu u insiru messaġġiera ta' maħfra, ta' paċi u imħabba. U għalhekk ejjew flimkien nitolbu. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħilna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem, nitolbuk li bħalma oġġeħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema. U li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nagħmlilkom xi avviżi importanti, speċjalment f'dan il-weekend li qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Kristu Sultan. Minn hawn ftit ieħor fit-8:30 grupp ta' żgħażagħ sejrin jitilqu f'mixja minn ħdejn is-santwarju tal-Kunċizzjoni ġewwa l-qala lejn dan is-santwarju ta' Pinu. Bħala flimkien akkumpanjati mal-isqof tagħna li ħajjimxi wkoll it-triq kollha magħhom u f'din il-mixja li sejjer jagħmlu ikun hemm mumenti fejn jirriflettu ftit fuq il-kliem ta' Ġesu. Kif imbagħad għalhekk inħeġġiġkom biex aħna nakkumpanjaw il dawn ħutna żgħażagħ billi bħal Karlo Acutis noqogħdu quddiem l-Ewkaristija. U għalhekk is-santwarju il-lejla sejjer jibqa' miftuħ sa nofs il-lejl sa x'in jaslu iż-żgħażagħ. U fit-8:30 ħajkun hawn l-adorazzjoni fiskiet biex aħna nakkumpanjawhom iż-żgħażagħ tagħna fil-mixja tagħhom ma' Ġesu. Jew għalhekk inħeġġiġkom biex kif dan il-qaddejż żagħżugħ, dan il-beatu żagħżugħ għaraf li l-Ewkaristija hija kollox u kien jgħaddi mumenti twal jitlob, jadura lil Ġesu, aħna nitgħallmu minnu. Noqogħdu fil-preżenza ta' Ġesu. X'hemm isbaħ milli tħossok fil-preżenza ta' Alla. U għalhekk l-adorazzjoni tibda fit-8:30 sakemm jaslu iż-żgħażagħ tagħna imbagħad tingħata il-barka Ewkaristika. Għada imbagħad il-quddies f'dan is-santwarju ikun bħal dak ta' kull nhar ta' Ħadd is-soltu, imma fil-4 ta' wara nofsinhar fuq it-suntier tas-santwarju issir iċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Sultan, ċelebrazzjoni diċesana. Daw kollha li jixtiequ jieħdu sem jattendu huma mitlubin li jagħtu isimhom, kunjomhom u l-mobile number jew telephone number fil-parroċċi tagħhom mingħand il-kappillani. Imbagħad il-quddiesa ta' filgħaxija hawnhekk ma tkunx fil-5 imma fil-5:30 hekk kif tispiċċa iċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Re. Nhar l-Erba' nixtieq nagħmlilkom appell. Is-Santwarju ta' Pinu qiegħed jagħmel laqgħa ta' tagħlim fuq il-Madonna darba fix-xahar. Karlo Acutis ma kienx jieqaf ifittex informazzjoni fuq il-kompjuter ta' żagħżugħ li kien biex isir jaf aktar dwar Marija. U t-talba favorita tiegħu kienet it-talba tar-Rużarju. Santwarju ta' Pino qed joffri din il-laqgħa ta' darba fix-xahar, nofsija darba fix-xahar biex nitgħallem xi ħaġa dwar Marija. Din ħatkun nhar l-Erba' fis-6:30 fis-sala li għandna taħt it-suntier tas-santwarju. Imbagħad mill-ħamis sal-Ħadd, ġifier ħamis li ġej sal-Ħadd li ġej, fil-Mużew Dar Karm Nigrima sejjer ikun hemm fiera ta' pasturi ta' terrakotta u rigali għal żmien il-miliet ta' ċeramika minn xakka ġewwa Sqallija. Min irid jista' imur u jakkwista xi ħaġa sabiħa. Il-ħinijiet tal-ftuħ ikunu mill-ħamis sal-Ħadd mid-9 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija. L-aħħar appell hemm urġenza kbira għall-loti tad-demm. Aħseb il-koll smajtu bl-inċidenti li saru f'dawn l-aħħar jiem u għalhekk ir-riżorsa tad-demm naqset mhux ħażin. Għalhekk dak kollha li jistgħu jagħtu d-demm inħeġġuhom biex għada il-festa għażiża ta' Kristu Sultan inxerdu s-saltna talla
billi aħna wkoll nagħtu ftit mid-demm tagħna ħalli jinsalvaw ħajjiet ta' ħafna. Għalhekk min jista' jagħti id-demm imur jagħmel dan fil-berġa tax-Xewkija għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.